Konvint li l-poplu Malti u għawċi japprezza mhux ftit il-passi kbar li għamilna fil-qasam tas-saħħa matul is-snin li għaddew. Hekk beda d-diskors tiegħu il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana fis-sezzjoni relatata mas-settur tas-saħħa f'pajjiżna ġimgħa biss wara li l-qorti tal-appell sabet li l-Gvern ħati ta' kollużjoni, ċoe ħadma fil-kuntratti fraudolenti ta' Vital Steward brabta ma' 3 sptarijiet ta' Karen Grek, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u l-Isptar Salluqa. Dan wara li f'10 snin il-Gvern tal-Labor ta' lil dawn il-kumpanniji 400 miljun euro u sas-sena l-oħra tom 80 miljun euro. Miljun euro inqas minn dak allokata nefqa kapitali għall-Ministeru tas-Saħħa kollu f'dan il-budget għall-2024. Il-Ministru reġa' insista bir-retorika tal-Gvern illi f'April ħadu lura dawn l-isptarijiet meta fil-verità kien sfurzat li għamel dan meta ta' Stewart telqu il-pajjiż. Matul id-diskors tiegħu Clyde Caruana ftaħar bl-immodernizzar ta' swali fl-Isptar Mater Dei fl-istess waqt illi l-pazjenti qed jitqiegħdu fis-swali makeshift fost l-oħrajn f'dik illi kienet il-librerija jew sansitra fil-kantejn tal-ħaddiema. Bis-swali mingħajr twieqi, mingħajr dawl naturali, mingħajr toilets jew fejn tinħasel b'mod diċenti. Dan għaliex il-mijiet ta' miljuni ta' euro marru x'imkien ieħor u għaliex l-Isptar Mater Dei mhux qiegħed ilaħħaq ma' żied enormi fil-popolazzjoni għajnuna li suppost kellha tingħata mill-Isptar Salluqa. Sptar Salluqa illi għadu delapidata għal kollox, sptar illi kollox qiegħed jindika lill gvern f'dan il-budget ma huwa se jalloka ebda fondi biex jinvesti fih. U minkejja l-binja l-ġdida tal-outpatients imwetel dawn l-aħħar 7 snin ma semmit imkien fid-diskors ta' Caruana fl-istimi jidher li l-Gvern fiħsibu joħroġ 1.5 miljun euro għal dan il-proġett. Intant ma kien hemm ebda kelma rigward il-bini tal-isptar il-ġdid f'Għawdex għajr illi se jkun qiegħed jinvesti 75 miljun euro fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u l-Isptar Karen Grek wara li kien sfurzat jieħodhom lura wara sentenza miftuħa mid-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija. Madankollu, għad-differenza tal-budget tas-sena l-oħra, il-Gvern imkien mu qed jikkommetti ruħu biex jibni parket ġdid fl-Isptar Mater Dei u inqas sptar ġdid tal-kura psikjatrika binja illi ilha tiġi mwieda għal dawn l-aħħar snin. Rabta mas-saħħa mentali, Clyde Caruana insista illi l-Gvern se jkompli jimplementa l-istrateġija dwar is-saħħa mentali. Dan fost l-appelli mill-esperti fil-qasam fl-aħħar xhur kawża tas-sitwazzjoni preżenti f'pajjiżna deskritta bħala waħda serja ħafna.